Il-Partit Nazzjonalista dejjem jagħżel li kritika, iżda mbagħad ma jitkellimx dwar temi li jitkellmu fuqhom in-nies. Għal dan l-eks-Ministru Jasmont Mulliet waqt li kienet jħossem fuq Breakfast News Weekend. U mbagħad naħseb li għandek il-Partit Nazzjonalista li qed jagħmel ċertu kritika esaġerata, pereżempju fuq il-Pulizija, għamilna xhur naraw il-shadow person tal-Partit Nazzjonalista jagħmel attakk isteriku fuq il-Kummissarju. U mbagħad hemm issues kbar li għandna nitkellmu fuqhom, pereżempju fuq il-kriminalità, fuq il-law and order Paċifil. Li qatt ma tisma' esponent tal-Partit Nazzjonalista jitkellem fuqha. U dawk huma dawk li n-nies jixtiequ jitkellmu fuqha. Żiet li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kien estrem fil-kritika tiegħu, naqas milli jgħidu x'jemmen. L-ewwel trid jiena illum bħala partit, what do I stand for? Or what do I want that I stand for? Naħseb minn hemm trid tibda, mhux il-Partit Nazzjonalista qisu kien jgħid ikun oppożizzjoni li jipprova ixeret il-messaġġ li l-Gvern Laburista huwa teddida għall-ekonomija u teddida għall-demokrazija. Dwar ir-riżultat miksub mill-Gvern fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Jasmont Mulliet għal hekk. Jien naħseb waħda mir-raġunijiet ewlenija għalfejn il-Partit Laburista mar tajjeb ħafna. Kien għax għandna gvern l-ewwel li huwa pragmatiku. Ġifieri ma spiċċaw iż-żmien tal-dawk li huwa assolut. Isma, bil-fors trid tagħmel hekk. Naħseb waħda mill-affarijiet tajbin hekk jew differenti li għandu Joseph Muscat huwa li isma' mhux jisu għandu riċetta li japplika l-ħin kollu dejjem l-istess, imma skont l-issju jiddeċiedi. Fuq kollox Mulliet faħħar il-ħidma tal-Gvern f'diversi oqsma għalkemm għamel enfasi partikolari fuq l-għajnuna lin-negozji. It-tieni raġuni naħseb għax huwa gvern li huwa pro business. Ma l-ewwel darba għandna Partit Laburista fil-Gvern li huwa estremament pro business. Ġifieri kull min għandu issue li tfixklu biex jaħdem, partikolarment fl-small business tiegħu, qed isib gvern biex jgħinu. U naħseb dina qed tkun apprezzata.